Il-15 ta' Wissu tal-1942 f'jum Santa Marija ta' 82 sena ilu daħal f'pajjiżna dak magħruf magħna il-Maltin bħala il-konvoj ta' Santa Marija. F'dik is-sena pajjiżna kien għaddej mit-tieni assedju hekk kif il-forzi tal-assi, jiġifieri Italjani u l-Ġermaniżi, attakkawna lejl u nar. Malta fiċ-ċentru tal-Mediterran kellha irwol importanti għal forzi Brittaniċi hekk kif permezz ta' Malta l-alleati bdew itelfu il-linji ta' provvisti tal-assi lejn l-Afrika ta' fuq. Minħabba hekk, ir-riżorsi f'pajjiżna kienu qed jonqsu u kien essenzjali li l-forzi Brittaniċi jagħtuna il-provvisti ta' ikel u affarijiet bażiċi oħrajn. F'Marzu u Ġunju tal-1942 fallow it-tentattivi tal-Ingliżi li jġibu il-provvisti lejn pajjiżna. Dak iż-żmien il-poplu Malti beda jgħix fix-shelters waqt li l-ikel kien skars tant li l-poplu kien kostret ikampa bir-rexxin minn dak li kienet tipprovdi il-Victory Kitchen. Malta kienet lesta li ċedi jekk ma tasal l-ebda provvista sa Settembru. Anka fuel bil-kemm kien fadal għall-ajruplani biex jirritaljaw għall-attakki tal-għadu. Fl-aħħar tal-Ulju ta' dik is-sena l-Ingliżi bdew jippjanaw li jibatu l-akbar konvoj li jinkludi 14 il-bastiment merkantili. Minn dawn il-bastimenti f'nofs ix-xahar ta' Wissu daħlu f'Malta 5 bastimenti. 3 mill-vapuri daħlu fostna fit-13 ta' Wissu. Ieħor li ħarotta differenti daħal l-għada fl-14 ta' Wissu waqt li dakinhar ta' Santa Marija iddaħħal mixbut nofsu marraq il-bastiment SS Ohio. Dan fisser manna mis-sema għall-poplu Malti. Kien f'jum Santa Marija għal-ħabta 9:09 ta' filgħodu meta fil-port il-kbir Fetch l-Ohio li kien l-akbar tanker misluf mill-Amerikani biex iġorma l-10,000 tunnella ta' fuel li kellhom bżonn l-ajruplani. Kien il-Malti Lorenzo Attart mill-Birgu li ħarriskju u daħħal dan il-bastiment fil-port li kien nofsu marraq minħabba l-attakki li ntlaqat minnhom u biż-żejt kollu abbord li jagħmlu bħal qisu bomba fuq il-baħar. L-istoriċi jqisu din il-ġrajja storika ta' 15 ta' Wissu tal-1942 bħala svolta fid-destin tal-pajjiż u eventwalment tal-gwerra hekk kif il-forzi alleati kellhom biżżejjed riżorsi biex joperaw. Dakinhar il-Maltin marru f'kull rokna tal-port il-kbir biex isellmu il-wasla tal-bastiment fl-isfond ta' kant u d-daq tal-kanzunetta Rule Britannia. Malta kienet fit-tarf li ċedi, iżda din il-wasla bil-provvisti fisret nifs qawwi ta' tama u kuraġġ waqt li wrid iqlubija tal-poplu Malti Wawċi.